Min wara nofsinhar tal-erba' tielet reġiment tal-Forzi Armati ta' Malta organizza mixja minn Pembroke sal-Belt Valletta bil-għan li jinġabru fondi b'Ris Puttinu Cares u jqajmu aktar għarfien dwar il-ħidma straordinarja li twettaq din l-organizzazzjoni mhux governattiva. Is-soldati waslu fil-Belt Valletta l-ħabta s-sitta fil-għaxija fejn membri mill-pubbliku wkoll ingħaqdu magħhom f'din l-attività mhux tas-soltu u li missa tilqlub ta' bosta l-insertaw fit-triq jew laqgħuhom fid-daħla tal-kapitali. Kru ta' One News kien ukoll preżenti fil-belt fl-atmosfera ta' solidarjetà li kien hemm. Daw kollha li nżlu apposta jew insertaw fuq il-post ikkontribwew b'mod ġeneruż għal din il-kawża u l-inizjattiva tas-soldati. Fost it-tifhir għas-solidarjetà li joġobhom roddu f'dan iż-żmien ta' festi. One News informat li bejn il-mixja fil-lokalitajiet kollha li għaddew minnhom u l-waqfa fil-kapitali, is-soldati rnexxilhom jiġbru somma li taqbes aktar minn 10,000 euro. Hawn ukoll stajna nitkellmu mal-familja ta' Francesco li ta' 15-il sena instab li kellu l-kanċer u kien fost l-eluf ta' uliet li nataw l-appoġġ u l-imħabba kollha minn Puttinu Cares. Għalkemm sfortunatament Francesco llum m'għadux magħna, l-qraba tiegħu xorta ħassew li għandhom jagħtu s-sosten tagħhom bris pazjenti oħrajn żgħar li jkollhom jgħaddu minn dan id-dulur tal-ħajja. Aħna t-tifel tagħna ta' 15 ġie diagnosed bil-kanser, kien tifel normali ġi jitrenja l-Muay Thai, ġieri persona li attiv anke f'sports, imma kellu jaqbdu dal-kanser. Ma li tħallna fil-ward kien hemm Puttinu mill-ewwel, kien hemm Malina, rid jara kif ħajjagħmel biex iferħu f'da żmien, baqa' magħna tul il-miġġja kollha sakemm Francesco ħallina f'Settembru li għadda. Wara t-telfa kbira f'ħajjithom xorta waħda baqgħu f'kuntatt ma' Puttinu u kontinwament jagħtu l-appoġġ tagħhom lill-organizzazzjoni fl-attivitajiet li jiġu organizzati. U Puttinu xorta baqa' jisu familja ta' ġiri bajna kontakt ma' Reni u ma' Angela aħna nagħmlu minn kollox biex inkomplu ngħinu l-Puttinu għax aħna sibnihem u speċi ta' nirringrazzjaw il-kulħadd min jagħti għad-donazzjonijiet tal-Puttinu. Kull xahar madwar 80 pazjent minn Malta jivvjaġġaw lejn ir-Renju Unit għall-kura medika, xi ħaġa li ġġib magħha spejjeż kbar waqt li l-organizzazzjoni mwaqfa minn Dr. Victor Calvagna u Reni Zirafa fl-2002 toffri b'xejn l-akkomodazzjoni lil tant familji li jintlaqtu ħabta u sabta minn dan is-saram. Minn barra hekk bħalissa Puttinu għadha għaddejja bl-akbar proġett tagħha, ir-ristrutturar ta' binja fil-qalba ta' Londra li se tibda tilqa' pazjenti ftit il-bogħod mill-isptarijiet prinċipali. Il-binja li nxtrat fl-2022 se jkun fiha 27 appartament wara li tlesta l-proġett smat madwar 20 miljun euro, li 5 miljuni minnhom ukoll inħarġu mill-Gvern Malti. Din se tissemma l Dr. Calvagna li miet ftit inqas minn 3 snin ilu.